kemm xemx illum. Ma naħsibx li se naraw lil-liem illum għax żgur mhux se tagħmel xita. Hello tfal, kif intom? Ġurnata sabiħa hux. Jien nippreferi ġurnata bi ftit xita fejn sħab l-iqtar jistgħu jinżlu misħab. Dan l-aħħar snin kienu inqas minn sħab l-iqtar li niżlu misħab bħala xita. Minix nifmek liem. Tafu x'inhu l-bdil fil-klima? Mhux meta jinbidel it-temp. Mhux eżatt. L-ewwel nett tridu tifhmu d-differenza bejn temp u klima. Temp hu dak li seħħ f'post u żmien partikolari. Pereżempju f'Malta, it-temp tipiku ta' Lulju hu sħun u umdu, b'xemx tiżreġ u lanqas sħaba fis-sema, filwaqt li f'Jannar tkun ħafna kisħa u xita. Iżda meta nitkellmu dwar klima, nirreferu għat-tip ta' temp li nsibu f'reġjun iktar kbir u matul żmien twil. Malta ngħidu li għandna klima mediterranja. Infissru li ħafna drabi għandna żewġ staġuni prinċipali. Staġun sħun u xott li fih ukoll hemm perjodi twal mingħajr xita, jiġifieri qisu bejn Marzu u Settembru, u staġun ieħor qisu bejn Ottubru u Frar tas-sena ta' wara fejn tagħmel aktar xita. It-tempi varja minn post tal ieħor anke f'Malta stess, iżda l-pajjiżi tal-Mediterran nistgħu ngħidu li għandhom l-istess tip ta' klima. Naħseb qed nifhem. Allura il-bidla fil-klima xi tkun? U għaliex issir? Bidla fil-klima tirreferi għal meta l-klima tad-dinja kollha tibda tinbidel. B'mod naturali, bidliet fil-klima jieħdu ħafna u ħafna snin biex iseħħu u għalhekk il-ħajja tad-dinja tilħaq tadatta bil-mod. Iżda xi drabi jiġri xi ħaġa li tbiddel il-klima tad-dinja fi żmien qasir ħafna. Meta jiġri dan, il-ħajja fuq il-pjaneta ma jkollix ċans tadatta. Illum din il-bidla maġla qed joħloq għall-bniedem għaliex qed juża l-faħam, iż-żejt u l-gass biex jipproduċi l-enerġija, l-oġġetti li nużaw u biex jivvjaġġa minn post għal ieħor. Ħafna gassijiet li qed jintefgħu fl-arja qed iżommu sħana u l-proċess naturali li jżomm it-temperatura tad-dinja kostanti ġie mgerfex u issa it-temperatura tad-dinja qiegħda togħla. Imma jien fix-xitwa xorta nħoss il-kesħa. B'temperatura ogħla ma rifmux dak li nħossu f'xi xahar partikolari, iżda t-temperatura medja li jkun hemm sena wara l-oħra għar-reġjun jew żona partikolari. U l-bdil fil-klima fuq numru ta' snin qiegħed iwassal għal temperaturi ogħla tal-baħar u tal-arja. X'jiġifieri temperatura medja? B'temperatura medja nifhmu dik it-temperatura li jkollok meta tieħu t-temperaturi kollha u ssib il-bilanċ tagħhom fuq perjodu ta' żmien, sena jew aktar. Isa t-temperatura tan-nofs mela. F'Malta, it-temperatura medja fuq sena hi madwar 23 ċentigrad. Iżda bħalma tafu, fix-xitwa jkollna temperaturi ħafna aktar baxxi, eżempju 9 ċentigradi. Fil-waqt li fis-sajf ikollna temperaturi ta' aktar minn 30 ċentigrad. Iżda meta tikkonsidra sena sieħa, dawn jiltaqgħu fin-nofs, madwar 23 ċentigrad. Ovvjament, it-temperatura medja hi differenti bejn reġjun u ieħor. It-temperatura medja fil-Mediterran se tkun ogħla minn dik tat-tramuntana tal-Ewropa. X'jiġri meta togħla t-temperatura medja tal-baħar jew tal-arja? Meta togħla t-temperatura medja tal-baħar jew tal-arja, jibda jkollna temp aktar estrem, is-sjuf ikunu aktar sħan b'nixfa ikbar u fix-xitwa jkun hemm aktar ċans li jagħmel mal-temp aktar qawwi. Dan kollu mhux tajjeb biex nikkonservaw l-ilma li għandna, għaliex fis-sajf meta aħna u l-ambjent l-iktar li konna bżonn l-ilma, l-inqas li nsibuh mod naturali. Filwaqt li fix-xitwa, ix-xita tinżel kollha f'daqqa, ma jkollix ċans tidħol fil-blad bil-mod il-mod, u għalhekk l-ilma jintilef għax jispiċċa jmur lejn il-baħar. Apparti hekk, l-ilma pur li nsibu fil-widien, fil-lagji u x-xmajjar jevapora aktar malajr u dan jibdew jixxuttaw. Art li kollha ħafna ħaxix u siżar tista' tinxef u ssir qisha deżert. Minħabba temperaturi ogħla, is-silġ tal-muntanji u dak li hemm fil-pol tad-dinja idub, jispiċċa fil-baħar u jogħla l-livell tal-baħar. Bliet u rħula li qegħdin mal-kosta jistgħu jiġu taħt l-ilma. Max biża? X'nistgħu nagħmlu sabiex dan kollu ma jseħħx? Intom it-tfal għandkom vuċi, nitkellmu dwar id-dinja tagħkom. Allura importanti li anke intom tagħmlu l-parti tagħkom fil-ħajja ta' kuljum. Użaw inqas elettriku, jużaw enerġija renovabbli bħal dik tax-xemx. Importanti ħafna li ma taħlux la ilma u lanqas elettriku. Meta tkunu se tmorru x'imkien, għażlu trasport pubbliku jew imxu. F'Malta d-distanzi mhux kbar, allura għal distanzi osra tista' ma tużawx il-karozza privata. Inqas karozzi jfisser inqas emissjonijiet. Ħudu ħsieb l-ambjent u jżiraw aktar siġar. Is-siġar jgħinu biex titnaddaf l-atmosfera għaliex jieħdu l-gassijiet li jwasslu għat-tibdil fil-klima u minflok jagħtuna arja tajba u nadifa. Naqsu mill-użu tal-prodotti li biex isiru jużaw ħafna ilma jew enerġija.
Użaw inqas plastik, irriċiklaw u erġgħu użaw minflok terġgħu tixtru mill-ġdid. X'lista dik? Biex ikonna bidla l-aħjar hemm bżonn ħafna xogħol. Iżda jekk kulħadd jagħti semu, jista' jkollna dinja aħjar anke għalikom it-tfal. Il-lejla nitkellmu mal-ġenituri u naraw x'nistgħu nagħmlu flimkien. U għada l-iskola nitkellmu ma' sħabna u mal-allima biex kulħadd jaħdem ħalli jkollna dinja aħjar. Tfal dejjem ftakru li daqsxejn ta' kull wieħed u waħda minna flimkien jagħmel differenza kbira. Kull qatra tot. Dan il-proġett u parzjalment finanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.